Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Il-Malta Strategic Partnership Projects ħabbret sejħa għal proposti għal riabilitazzjoni tas-sit tal-pixkerija l-antika fil-Belt Valletta bħala parti mill-impenn tal-Gvern biex jirriġenera il-Belt Kapitali. Dan tħabbar fi stqarrija mill-entità governattiva kif ġie spjegat li din is-sejħa għal proposti hija t-tieni fost l-istrateġija tal-entità għar-reġenerazzjoni tal-Belt Valletta u segwi l-aħbar tal-proġett ta' riabilitazzjoni tal-Evans Building li ġiet ippubblikata ftit ta' xhur ilu. Bħal proġett tal-Evans Building, il-proġett tar-riabilitazzjoni tal-pixkerija l-antika għandu lan li jservi ta' modell għal kif binjiet antiki jistgħu jiġu adattati għal użu ġdid permezz ta' riġenerazzjoni. Is-sit tal-pixkerija l-antika jinsab f'Barriera Wharf fil-Belt Valletta u għandu valur estetiku kbir, kif jirkeb fuq il-fortifikazzjoni tal-belt u għalhekk igawdi minn veduti spettakolari uniċi tal-Port il-Kbir, il-Forti Sant'Angelo u 3 tibliet. Dan il-proġett għandu lan li jaqqat flimkien diversi servizzi tal-ogħla kwalità, fosthom il-faċilitajiet tal-irmiċ quddiem il-binjiet li ser jiġu riġenerati, l-akkomodazzjoni turistika esklusiva u faċilitajiet anċillari oħra. Fl-isqarrija ġie spjegat kif il-konċessjonarju se jkun meħtieġ jappunta diversi esperti tekniċi li se jkunu responsabbli għax-xogħol importanti ta' restawr, kif ukoll ta' modellar u pjanar li jwasslu biex il-binjiet jingħataw użu ġdid. Konsiderazzjonijiet ambjentali kemm waqt l-ippjanar kif ukoll waqt l-operat huma parti importanti mir-rekwiżiti u kies istampat se jkun meħtieġ biex jimminimizza l-impatt viżiv tax-xogħlijiet. Il-perjodu ta' konċessjoni se jkun ta' 65 sena b'investiment inizjali minimu ta' 18 miljun euro u investimenti oħra mill-ġdid matul il-perjodu ta' konċessjoni. Id-dħul dirett tal-Gvern se jitlaq għal madwar 615,000 euro fis-sena li jinkludi iċ-ċens annwali. Permezz tal-operat il-proġett stmat li jiġġenera medja annwali ta' 137 impjieg b'mod dirett li jitilgħu għal 320 impjieg. Dan il-proġett huwa konsistenti mal-viżjoni u l-politika tal-Gvern b'mod partikolari l-Istrateġija Nazzjonali għat-Turiżmu għal perjodu 2021 u 2030. Is-sejħa għal proposti għal proġett ta' riabilitazzjoni tal-pixkerija l-antika se tiftaħ fit-18 ta' Marzu 2023 u tagħlaq fit-30 ta' Awwissu 2023. Dokumenti relatati jinsabu fuq www.etenders.gov.mt.